Fil-faċċata ta' diversi palazzini jew djar kbar issib l-istemma jew coat of arms li kienet tiġi mnaqxa fuq il-ġebel jew impitra fuq biċċa injama li kienet titpoġġa fin-nofs tal-bib prinċipali. Fuq dawn l-armi kont issib il-kunjom ta' din il-familja li kienet toqgħod ġo din id-dar partikolari, kif ukoll kont issib l-istatus ta' dik il-familja. Kultant nfixel jien min jien għax jittimbrawni tal-azzin tarani nqum mingħajr dewmien risposta nagħti fil-ġejjin. Xirrid insir ma ddeċidejtx kun naf li kliemek għaddi ma nsejtx li nistudjadni ma bdejtx, probabbli bekk għadni ma jgħidx. Ta' barsi, tabib, avukat jew perit, ejdi x'ennies jew biex ma nista' inżid. Ta' barsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Ta' barsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Hawn xi ħadd lest biex jiggwidani għaliex kollox jinteressani, dal-punt qed jinkwetani, ejdli min ġej biex jisalvani. Newden mill-ġdid, ġajt spiċċajt, bib ċert li dan mhux ħin iċċajt. Jekk sewwa ħajt inkun pjanajt, jien nuża dak li nkun studjajt. Ta' barsi, tabib, avukat jew perit, ejdi x'ennies biex ma nista' inżid. Ta' barsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Ta' barsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Ta' barsi, tabib, avukat jew perit, ejli x'ennies jew biex ma nista' inżid. Ta' barsi, xandar inġinier jew għallim, jekk nibqgħu sejrin qatt ma jkun hemm it-tmiem. Ta' barsi għandhom kollox pjanat u jien biss għadni ma ġejtx illuminat. Għax jien biss fuq karriera mhux infissat, avolja għandhom kollox ippjanat. Insomma ta' barsi